Ġi firmat it-tielet ftehim soċjali tal-Gvern madar tan-nieqa Tom, ir-residenza li tassisti tfajliet li jkunu qed jistennew tarbija u jkunu għaddejjin minn sfidi soċjali waqt li jkollhom bżonn għajnuna aktar minn oħrajn. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal alloka aktar minn 700,000 euro biex jiggarantixxi loti tas-servizzi minn professjonisti f'din ir-residenza li titmexxa mill-Life Network Foundation. Is-sena li għaddiet kien hemm 42 li nataw tali assistenza. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon sostna li dan hu gvern li jinteressaħ minn kulħadd anke minn dawk li żgħar li għandna f'pajjiżna. Huwa sinifikanti ħafna li hemmhekk kent naraw żieda ta' kważi 50%. U dak huwa impenn ta' gvern li jara li kulħadd ikollu postu fis-soċjetà u jkun min ikun u jkun f'liema stat ikun jekk għandu bżonn l-għajnuna noħorġu jdejna. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Life Network Foundation Miriam Xiberras enfasizzat kemm ta' priorità l-għajnuna li tingħata lil tfajliet li jkunu qed jgħixu f'sitwazzjoni u ambjent diffiċli mingħajr support. Ifisser kuraġġ u solidarjetà għaliex ix-xogħol li qegħdin nagħmlu żgur li hemm bżonnu, in-numri jitkellmu waħedhom, in-numru ta' trabi li qegħdin ngħinu biex insalvaw, in-numru ta' ommijiet li jċemplu li kull sena jiżdied, is-sena l-oħra kienet waħda rekord. Ġifieri dan jurina li s-servizz tagħna verament hemm bżonnu. Waqt li f-firmar issuktaw ukoll xhieda ta' ommijiet li jaraw din ir-residenza bħala serħan il-moħħ u tama għal kumplament ta' ħajjithom. Dakna nafsi kont sorpriża ma stennejtix. Mallum il-ġurnata bis-saħħa ta' hawnhekk qed inħossni ċitata biex jasal dak iż-żmien li naqqat mat-tarbija. Jgħinlok f'kollox kif għandek eżempju tagħmel il-futur, tippjana l-futur tiegħek, meta ħatwellet, x'għandek tistenna, x'ma tistenniex.